Jekk mitlufa jew mitluf fuq liema sistema ħataqbad, forsi għax qalulek ħafna affarijiet, rajt u smajt ħafna affarijiet fejn jidħol speċjalment l-istil tal-ikel, ħanitolbok tara dal-video kollu. L-ewwel nett jiena Matteus Grasso minn A New Better Life, coach u xjentist tal-exercise, u kif taf iktar minni hawn ħafna teoriji illi biċċiet minnhom jaħdmu, biċċiet minnhom le. U għawt il-mentalità illi għax ħadem xi ħaġa miegħi ifisser illi ħajaħdem ma' kulħadd. Kif taf tajjeb daqsi aktar minni mhuwiex il-każ. Mela pereżempju jiena ikellmuni nies illi jgħiduli il-nutritionist li kont kellimt kienet qalt li tagħmilx il-fasting għax jislow jalek il-metabolizmu, pereżempju. Kien hemm min qalli jiena ma nistax nissapporti però illi nikol kull 3 sigħat għax awtomatikament jiena di natura inħobb nikol daqsxejn iktar f'ammonti kbar u li noqgħod nikol qisni għas-sur ma taħdimx miegħi. Plus illi ma nistax noqgħod nieqaf nikol kull satej tlieta fuq ix-xogħol għax jew ma jħallunix jew ma tagħmilx sens għalija. U mela biex nittakiljaw l-ewwel waħda, l-iktar ħaġa importanti hija illi s-sistema li nużaw aħna hija sistema illi kapaċi inżommuha għat-tul ta' żmien. Għax kif ħanitkellmu tal-waqt fil-video, l-aktar importanti mhuwiex fix-xejn niklu jew kemm il-darba niklu, iżda it-total tal-ikel illi niklu. U ħanispjega ruħi. U dal ħanajt mhuwiex ibbażat fuq xi studji ta' eluf jew mijiet ta' snin ilu, u laqqas huma studji illi saru fuq il-ġrieden. Tajjeb, għax waqt illi hija prassi illi ċertu studji xjentifiċi jsiru fuq il-ġrieden, kemm ikun aħjar jekk aħna jkollna fidejna studji illi saru fuq il-bniedem, dawk li jgħidulhom Human Randomized Control Trials. U għal daqsant dal ħanajt issa huwa bbażat fuq dak illi jinstab grazzi għal dawn l-istudji illi saru fuq bnedmin bħali u bħalek. Ara ġej. Mela meta aħna niklu fix niklu kemm il-darba niklu, kollox inkunu kilna inqas mill-li ħraqna, awtomatikament ħanitilfu mix-xaħam, ħanitilfu mill-weight. Issa, jekk aħna qegħdin indaħlu it-training ma dak il-pjan tal-ikel li qed insegu, illi kif ngħidu dejjem idealment biex jiena nkun naf it-totali li huma ideali għalija, inqabbad nutritionist kwalifikata jew dietitian idealment, minħabba anka illi dietitian tkun tifhem fil-kundizzjonijiet u anka mediċini, tajjeb, miegħu kemm importanti immens illi ndaħlu l-exercise biex dak il-weight li qed nitilfu kemm jista' jkun minnu ma jkunx muscle, għax jekk aħna nitilfu mill-muscle awtomatikament ħanislowjaw, ħannużaw anqas, ħanħadmu anqas dak il-famuż metabolizmu. Il-metabolizmu huwa responsabbli għal kemm ġismi juża jaħraq kaloriji. Mela meta jiena qed nagħmel l-exercise qed inżomm jew qed inżid xi ftit ma' dak li ngħidulu aħna toning, jiġifieri jiena qed inżomm jew qed inżid mill-muscle tiegħi. Issa, jekk fil-pjan tal-ikel jiena għandi ċertu ammonti ta' protein u ta' fiber illi qed nilħaq, studji fuq il-bniedem isibu illi kemm imbagħad niekol carbohydrates jew fats, ġifieri li fadal, mela ejja ngħidu illi jiena kilt X amount of protein, X amount of fiber. Il-kumplament tal-kaloriji irrelevanti kemm minnhom jiġu mill-carbs jew mill-fats. Allura għandek teoriji bħal pereżempju jiena għamilt dieta illi fiha ma kilt carbs xejn imma kont qed niekol l-aktar fats apart il-protein. U tgħidx kemm rajt progress. Għandek teoriji oħrajn li jgħidlek jiena żammejt il-fats baxxi imma żidt il-carbohydrates u tgħidx kemm rajt progress. Jiġifieri iva, diment illi hemm numru suffiċjenti ta' protein u fiber fil-pjan tal-ikel tagħna, il-kumplament jista' jew jinqasam bejn il-carbs u l-fats, jew ikolli iktar carbs mill-fats, jew inkella aktar fats mill-carbs. Allura mhux ta' bxejn illi iva sistemi differenti jaħdmu fuq nies differenti. Mela dak huwa l-bażi. Issa, ħanamlu pass ieħor. Jiena però x'jien l-aktar komdu. Jiena Matteus Grasso, jekk xi ħadd jgħid li ma tistax tikol dik, iktar normalment inkun irrida. Mela jekk xi ħadd jgħidli trid taqta' pereżempju is-soft drinks kollha, trid taqta' l-pizza kollha minn ħajtek, trid taqta' il-ġelati kollha, trid taqta' d-deżerti kollha, waqt li naf minn fejn ikunu ġejjin daw il-ħsibijiet, fir-realtà huma l-ammonti l-problema. Ġelat żgħir mhuwiex kaxxa tal-ġelat,
biċċa pizza żgħira mhijiex pizza